fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Virginia Randic. Ħuti ejjew narfu ħtijietna quddiem din l-istedina kollha mħabba ta' Alla l-Missier li għalina hija teħejji din l-ikla biex aħna ngħixu bih. Quddiem il-fraġilità tagħna ejjew narfu l-kobor tal-ħniena ta' Alla u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien l-Anġlu tal-Mulej ġie u qatt taħt il-balluta li hemm f'Ofra li hi ta' Ġowas l-Abiżeri u ibnu Gidon kien qiegħed jidres il-qamħ fil-masra biex jeħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. U derlu l-Anġlu tal-Mulej u qallu: il-mulej miegħek raġel qalbini. U Gidon qallu: imma għejdli Sidi, jekk il-mulej magħna, għaliex ġranna dan kollu? Fejn huma l-opri l-kbar li kienu jgħidulna bihom missirijietna u qalulna ma tellanix mill-Eġittu l-mulej? U issa għala il-mulej telaqna u rħina fidejn il-Midjanin. Il-mulej dar lejh u qallu: mur u weħles b'din il-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' idejn Midjan. Mhux jien bagħtek? U Gidon wieġbu: iddew Sidi, biex se neħles lill-Iżrael? Ara, il-familja tiegħi hi l-inqas waħda fit-tribu ta' Manassi u jien iż-żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu: jiena inkun miegħek, inti tidrob il-Midjanin bħalli kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu: jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, għamilli sinjar li inti qiegħed tkellimni. Twarrabx minn hawn sa ma nerġa' niġi ħdejk u nġib l-offerta tiegħi u nofrijilek. U dak wieġbu: jien noqgħod hawn sa ma tiġi. U Gidon mar u ħejja gidi u ħaqef għatqiq u għamilha f'tajjar bl-ħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-meraq qiegħdu f'borma u ġibhomlu quddiem taħt il-balluta. U l-Anġlu tal-Mulej qallu: ħu il-laħam u l-ftajjar u qiegħdhom fuq din il-blata u sawwab il-meraq u hekk għamel. Imbagħad l-Anġlu tal-Mulej mett tarf il-ħatar li kellu f'idu u mezz bih il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar u l-Anġlu tal-Mulej qab minn quddiemu.
U Gidon ra li kien l-anġu tal-mulej u qal: Sidi mulej, rajt jien l-anġu tal-mulej wiċċ imbuċ. U l-mulej qallu: Slim għalik, la tibżax, m'intix se tmut. Gidon imbagħad bena qartal lill-mulej u sejjaħlu Jahwe, Slim. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih. Flimkien, il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref flimkien. Il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu flimkien. Il-mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Sidna Ġesu Kristu li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna ta' smewwiet. Iva nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' smewwiet. Id-dixxiepli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu: Mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qallilhom: Għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom: Tassew ngħidilkom, intom ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. Intom ukoll toqgħodu fuq it-tron u tagħmlu ħaqq mit-12 il-tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli il-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliet jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox qal mid-darba iktar u jieħu sehem il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Min jista' jsalva? Hija l-mistoqsija li jagħmlu id-dixxiepli lil Ġesu. Imma naħseb li hija l-mistoqsija wkoll li kull wieħed u waħda minna jagħmel għalih innifsu. Tgħid jien ħansalva. U quddiem din il-preokkupazzjoni tagħna il-mulej iġibna u jgħidilna: Għal bnedmin ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Ħafna drabi aħna naħsbu li s-salvazzjoni
niksibha jien. Is-salvazzjoni, il-ġenna, huwa rigal li Alla jagħti lil dawk li jħobbuh. Ħadd ma jista' jakkwista il-sema bil-ħila tiegħu. Għax aħna bnedmin, għax aħna dgħajfa. Imma grazzi għall-imħabba kbira ta' Alla li għalina bagħat lill-ibnu biex imut minn flokna, dan hu possibbli. U għalhekk ejjew inkomplu din il-mixja tagħna b'serenità, avolja nħabtu wiċċna mal-problemi. Imma nżomm f'moħħi dik li kellha f'moħħha l-Verġni Marija. Il-mulej xeħed ħarstu fuq iċ-ċokol tal-qaddejja tiegħu. Il-ħarsa ta' Alla qiegħda fuqna. Avolja aħna fraġli, avolja aħna ċkejknin. Anzi, il-ħarsa t'Alla tmur fuq min hu ċkejken u mhux fuq min jaħseb li hu ħajakkwista is-sema, mhux fuq min hu imkabbar. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jew fiduċjużi għalhekk eżjes fl-imħabba ta' Alla l-Missier inresqulu issa t-talbiet tagħna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex hija tkompli ta' kuljum twasslilna il-kelma tiegħek li hija kelma li tagħti il-ħajja. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet sabiex huma jaħdmu ħalli jissaltan il-paċi fost il-bnedmin kollha. Nitolbuk għalina il-koll li jinġbarna hawnhekk u lqajna l-kelma tiegħek. Għamel li din il-kelma tagħmel il-frott fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej kompli bierek il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin inresqulek u kompli jint uri il-ħniena tiegħek magħna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek minn frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew missier Quddies, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet. Quddies tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull Quddiesija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati bħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħarex lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Poġġu il-morda tagħna, l-emigranti tagħna li qegħdin anke ħafna minnhom ikunu maqudin permezz tal-mezzi soċjali. Jew hekk impoġġuhom taħt il-mant ta' Umna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.